L-ewwel kelliem tal-aħħar sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Aleksej Dingli, professur tal-Intelligenza Artifiċjali fl-Università ta' Malta, sostna li jemmen li pajjiżna mhux qed ilaħħaq ma' pajjiżi oħrajn fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali u kompla jgħid li din il-kriżi fir-rivoluzzjoni tal-intelligenza artifiċjali irreali minħabba nuqqas ta' tmexxija serja f'pajjiżna għalhekk hemm bżonn li nappoġġjaw l-intrapriżi, l-edukazzjoni u l-ħiliet tal-ħaddiema. Irridu noħolqu sistemi edukattiva li mhux ibbażata fuq il-ħiliet tal-bieraħ, iżda fuq il-ħiliet tagħna. L-iskejjel u l-programmi ta' taħriġ tagħna għandhom jagħtu priorità lill-adattabilità, il-kreattività u t-tagħlim tul il-ħajja. U intom il-mexxejja tagħna tridu tinvestu biex din il-viżjoni ssir realtà illum qabel għada. Il-professur u xandar Andrew Azzopardi tkellem fil-Kunsill Ġenerali u sostna li Malta biex verament tkun żagħżugħa trid tkun immexxija b'mod serju fil-waqt li għandna ħafna tajjeb f'pajjiżna għandna rati għoljin ta' suwiċidju, speċjalment minħabba pis fuq is-saħħa mentali li qed tiġġenera ruħha fit-tfal u żgħażagħ b'mod partikolari. Dan anki minħabba bosta raġunijiet ta' stress li jiġi kkawżat minn pagi baxxi u sfidi ekonomiċi, traffiku ta' kuljum u stress li jġibu s-siti ta' kostruzzjoni fost l-oħrajn. Irridu nikkultivaw kultura ta' koeżjoni soċjali. Irridu nifqu bil-mantra li għax għandek il-flus, int għandek kollox. L-analist finanzjarju Paul Bonello beda billi tkellem kif il-moviment xellugi li l-Partit Laburista ħoloq kien ta' inspirazzjoni għal eluf kbar ta' nies tant li ġifdat b'mandat storiku, però llum kulħadd jaf, inkluż eluf ta' laburisti, li l-Partit Laburista fil-Gvern daħħal mentalità ta' korruzzjoni bidritt, b'nepotiżmu sfrenat li fena l-pajjiż. Gvern li importa ħaddiema barranin biex ikabbar l-ekonomija tiegħu u jsiru sinjuri l-ftit li kienu pronti jiftħu l-kontijiet barranin ftit jinbiss wara r-rebħa elettorali. Bonello fakkar ukoll li f'pajjiżna inqatlet ġurnalista u nqatlet minħabba li kixfet lil dawk li kienu jaħsbu li ħadd ma jistalihom. Il-PL issa qed jgħid li fehem il-messaġġ tal-poplu u li ser ibiddel id-direzzjoni, iżda mhux ser jirnexxielu. Il-mart morali daħal wisq il-ġewwa. Is-sakra tal-poter u l-abbuż kostanti mhux ser jippermettulu jdawwar ir-roda. Dylan Sejkel, lettur tal-intelligenza artifiċjali fl-Università ta' Malta, semma kif bosta żgħażagħ Maltin mhux jaraw futur f'art twelidhom u sostna wkoll irridu nirriformaw ħafna sabiex nippreparaw lill-istudenti Maltin li huma l-futur ta' dan il-pajjiż għaliex fl-aħħar mill-aħħar iż-żgħażagħ iridu pajjiż li ma jibżax mill-futur. Ħadd pjaċir ukoll nara t-tema marbuta wkoll maż-żgħażagħ għaliex meta iż-żgħażagħ u tfal ma jibqgħux fiċ-ċentru ta' kull strateġija, pjan jew viżjoni, il-pajjiż jibda jmut. Marisa Xwiereb, ex-President tal-Kamra tal-Kummerċ, sostniet li l-politika għandha soluzzjonijiet għal pajjiż u għal poplu Malti wawċi. Il-klima, il-popolazzjoni, il-teknoloġija, il-ġeopolitika u l-attitudnijiet tan-nies huma l-5 punti li fuqhom irridu naħdmu biex verament inkunu nistgħu intejbu id-direzzjoni li jieħu dan il-pajjiż. Kien għalhekk illi spjegat li hawn bżonn ta' input serju minn l-esperti dwar din il-viżjoni ta' pajjiżna rigward il-klima, id-demografija, it-teknoloġija u l-popolazzjoni. Min-naħa tiegħu George Vital Zammit sostna li qed jara entużjażmu mħabba kbira lejn pajjiżna u tkellem ukoll dwar il-fatt li resqu ħafna nies sabiex jgħinu u mhux sabiex jieħdu xi ħaġa. Vital Zammit appella lil manifest tal-Partit Nazzjonalista ser ikun il-leħen għal kulħadd filwaqt li jassigura dritt tal-libertà għal Maltin u għawċin kollha. Kien hemm min saqsini lili isma' mela f'Malta żgħażagħ bis-sawn. Fejn huma l-oħrajn? Malta żagħżugħa huwa mod ta' ħsieb. Malta żagħżugħa għax qed inħarsu l quddiem u noħolmu kif nixtiequ naraw lil pajjiżna. Malta żagħżugħa għax ambizzjużi fejn ittamaw li għada aħjar millum. Malta żagħżugħa għax m'għandniex is-soluzzjonijiet kollha l-pajjiżna, imma lesti li nitħarġu, naħdmu u nistinkaw biex insibuhom. Għalhekk għamilt ħafna kuraġġ fil-ġranet li għaddew, rajt sforz ġenwin. U tafu x'kienet l-iktar ħaġa li tispikka? Ħadd ma talab xejn. Kulħadd isaqsi kif jista' jgħin. Għalhekk u flimkien mal-Partit Nazzjonalista u l-Kap Bernard Grech ser jaħdem sabiex dawk kollha li qataw qalbhom jersqu qrib il-Partit Nazzjonalista u jrabbu kuraġġ.